jġibu bidla l-aħjar fil-ħajja ta' bosta persuni. Madankollu, mhux qed ninawguraw bi struttura llum, iżda li din l-istruttura għandha importanza aktar wiesa minn struttura fiha nnifisha, minn sempliċi pont għal-mixi fejn pedestrian jista' jaqsam minn naħa l-oħra. Dan għaliex bis-saħħa ta' dan il-pont se nkunu qegħdin naqdu familji li jgħixu fiż-żona residenzjali ta' Kordin mal-qalba ta' ħal-ġdid. U huwa proprju għalhekk li se nibdew nirreferu għalih bħala il-pont tal-Aqda. Dan l-Aqda, din l-Aqda li se tissarraf ukoll f'serħan il-mod għal eluf ta' ġenituri li wliedhom jattendu fl-Emkast li incidentalment nieħu pjaċir ukoll nara rata b'saħħitha ta' żvilupp illi qiegħda ssir żvilupp strutturali f'din il-binja. Bħala missier nifhem it-tħassib ta' ħafna ġenituri bidewlin tiegħi illi t-tfal tagħna ikollhom xi inċident ta' traffiku li jkunu involuti f'xi inċident ta' traffiku. U għalhekk il-periklu kif semma jien triq traffikuża immens kont nara ta' kuljum triq li ngħaddi minnha ta' kuljum mid-dar għall-post tax-xogħol tiegħi u kont tara nieħu ta' studenti li ġieli jużaw it-traffic lights ġieli le naturalment dal-pont dak li kwiet se nkun qed jiġi trasformat f'serħan il-moħħ għall-ġenituri.